Id-digrit motim mill qorti kriminali ilu meta kienet ordnat projbizzjoni ġenerali fuq kidbiet dikjerazzjonijiet jew diskussjonijiet pubbliċi dwar il-qtil ta' Defni Karwana Galizja barra dak li ġir fil orti et jiġi kontestat. Dan seħ permezz ta' rekorsi li prezenta l-ġurnalist Manuel Delija illi jgħajt illi tali li digrit ta li, li projbixi kull forma ta' diskussjoni u dikjerazzjoni dwar l-assassinju ta' Defni Karwana Galizja u l-akkużat Jorgen Fenek jikser id-dritt tal-espressjoni hilsa kif protetti taħt l-artiklu 10 tal europea, Articolo 10 della Convenzione europea e l'articolo 41 della Costituzione di Malta. din il-kontestazzjoni saret fri korsi li ġi prezentat fil-primawla tal-orti ċivili fil-ġurisdizzjoni Kostituzzjonali tagħha kontra l-avukat tal-istat. It-talba tal proibizzjoni kienet saret mill-avukati ta' Jorgen Fenek u kienet mill-uwa mill-orti. Manuel Delija et insisti l-orti ma' l-impatti li tal ordni setħalli fuq is soċjetà li ma' impatt uwa tali illi minn l-lum għatmem mebda indikazzjoni ta' meta se jisir il-ġuri tal-akkużat Jorgen Fenek ebda persuna ma' tista' tiddiskuti jew ta' Dikjarazzjonijiet relatati l l assassinju tal-ġurnalista u lanqas mal-persuna akkużata bl-istess delitt. Aldaqstant, Manuel Delija et jitlob l-primawla tal-orti ċivili sede konstituzzjonali t-wqqa id-digrit ta' 19 settembru li projibisġi kull-forma ta' diskussjoni id-dikjerazzjoni dwar ir reja tal-assassinju ta' Defni Karbona Galizja u tal-akkużat bil-qtil taħħa. U qal li dan jivjola id-dritt tal-espressioni hilsa tijaw u għallek talab l-orti t revoka u ta' nulla tal il-likwida ammont ta' kompensa għad-danni sofferti u li dan għandu jitħallas mill-avukat tal-istat. Ir-rikors ġie firmat mill-avukati Yves Borch kostanzi u Matthew Kutajer.